Il-flaxija ta' Apple kulħadd għalija huwa nur li nkun qed hawnhekk u ħanitkellem fuq xi ħaġa li mhux soltu jien nitkellem dwarha, però xi ħaġa li hija qalbi ħafna. Ħanitkellem dwar l-infertilità għaw il-diskussjoni għaddejja dwar l-IVF bħalissa u għandna bżonn nifhmu li din qed taffettwa wieħed minn kull sitta li hawn Malta, ġifieri jekk tikkalkula bejn wieħed u ieħor għandek 60,000 ruħ. Ġifieri immaġinaw l-elettorat kollu, għandek 60,000 ruħ illi huma affettwati bl-infertilità. L-infertilità hija marda li ma tidirx. Ġifieri kulħadd jaħsbek li qed tgħix ħajja normali, illi bħal kulħadd mhur ix-xogħol u hekk. Imma minn ġewwa tkun qed bagħti. It-teknoloġija llum, ix-xjenza llum ħarset lej ħafna mart u solvieto jien naf. Pereżempju minn ma jismax hawn teknoloġija llum biex tgħin il-ċertu nies li jisimgħu. Min m'għandux l-użu ta' saqajh pereżempju, tista' tuża hawn min jista' juża robot, jilbsu u dan jgħinu biex jimxi fuq saqajh. Fil-każ tal-infertilità, ix-xjenza wkoll tagħti l-parti tagħha u wieħed hemm soluzzjonijiet għal min ibati mill-infertilità. Però mbagħad is-siperba fuq l-internet jibdew jgħidu mela x'tagħmel, tifriża embrijun, ma tarax. Ir-realtà hija li dawa tituna perspettiva li għax bidna ħafna ġinekologu fuq Xarabank spjega Mark Sant jidher li jismu. E dawa tituna stampa iżnanna xi bejbi żgħir ġof li xkun miskin, qed iħabbad ma' ħġieġa ħaj joħroġ, miskin qed iħoss il-bard se jifriża, u min irid it-tfal qed iġiegħel il daw l-uliedu fil-verità jgħaddu minn dan kollu. Din hija xi ħaġa kompletament żbaljata u qarrieqa. U hawn min eħe huwa maħmuġ biżejjed biex qed ixerred din u minn għalih qed jagħmel is-sewwa. Jien biex intikom naqra perspettiva ta' din xi tfisser. Kull sekonda li jieni li nitkellem hawnhekk, tafu kemm il-ċellula nbidla ġisimkom 2 miljuni. Jiġifieri kull wieħed minnkom kull sekonda li tgħaddi qed ibiddel 2 miljun ċellula. Immaġinaw flus da, 2 miljuni kull sekonda. Ġifieri, immaġinaw da din nitkellmu fuq embrijun li kull m'għandu 8 ċelluli, ġifieri araw kemm hu l-bogħod mir-realtà ta' persuna viventi. L-embrijun li qegħdin jitkellmu dwaru. Ħaġa oħra li qaluli, qaluli isma' x'jiġifieri inti tagħżel bej embrijun u ieħor. Inti mhix sewwa għax il-ġenituri se jaqbdu qishom għandhom xi ħaġa xtrawha man tillidil ħallewha hemm fil-freezer u iwa ħallija mbagħad xi darba nikluha. Ma daw jistgħu jimmaġinaw x'jiġifieri l-uġieħ, x'jiġifieri l-pina li mara tgħaddi minnha biex tikrea. Biex tikrea il-tagħti sema fl-embrijum, operazzjonijiet, hormones. Mbagħad jiġi l-uġieħ li tliftu l-embrijum tiegħek għaliex ġismek ma felaħx ikabru. Daw qegħdin jagħtu l-impressjoni li xi ħadd ma jimpurtax mill-embrijum tiegħu. Imma min għajdu li min? Min bata biex iġibu dan l-embrijum biex iġibu fis-seħ? Huwa xi ħadd li possibilment ma jimpurtax minn dan l-embrijun. Jiena ma nemminx hekk. L-għamel li minbagħad għalih sa jibża għalih dan l-embrijun u se jagħmel minn kollox biex jara li jkollu l-ewwel ħaġa mhux jiżni qed narmih dan l-embrijun. Jiena xi ħaġa li jiena gburija ħafna bil-Partit Laburista fil-Gvern u jiena dejjem nara l-istatistika insomma, ma l-ikra ħaġa li toġobni meta joħorġu l-figi il-figuri tal-unemployment. U l-għana tija jimmur nara kemm nies b'diżabilità sabu xogħol. U hekk ninżel u hija sodisfazzjon kbira li nara li nies li għandhom diżabilità fil-verità sabu xogħol. Jiena lija ara kemm insemmu eluf. Imma anka li persuna waħda li forsi l-ġenituri tagħha qalulhom isma' din il-li bintek jew it-tifel tiegħek mhux se jkun bħal ħadd ieħor, mhux se jkollu opportunità bħal ħadd ieħor u daw jirnexxilhom isibu xogħol, jiena għalija dik hija l-ikbar ħaġa li qatt seta' jagħmel il-Partit Laburista fil-Gvern. L-aħwa bħalma tajna dinjità lil daw in-nies, lil daw it-tfal b'diżabilità, ejja nagħtu wkoll dinjità.
illi l-daw il-nies illi jishtiqu jisiru ġenituri. Aħna m'għandniex inkaċċuhom nidhom isma' qed tagħmel buramlu barra, ġifieri dak il-problemi kollha tagħhom. Inti titlaq il-barra għax hawnhekk ma rriduhomx proċeduri le. Jiena nemmen illi l-daw in-nies għandu ngħidulhom isma'. Aħna rriduhom uliedkom. Isma, aħna rridu naraw il-ferħ f'għajnejkom il-liva għandkom ukoll tkunu ġenituri. Iva, intkom ħakkom id-dinjetà. Grazzi ħafna.